Fil-Parlament, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma waslu għal bidla fenomenali f'pajjiżna għaliex qed jara aktar pannelli fuq il-bjut. Huwa ġustifika l-kontijiet tad-dawl u l-ilma b'dan il-mod. Kieku żammejna l-kontijiet baxxi, jista' xi ħadd jispjegali x'inċentiva, x'kien ikun hemm li jħajjar lin-nies li jinvestu flushom f'xi ħaġa li m'għandhomx għalfejn jinvestu fiha. Dikjarazzjoni li l-kap tal-Oppożizzjoni iddeskrivija bħala responsabbiltà kbira. Għalilna kieku jien mollejtx il-kontijiet tad-dawl tal-ilma ma kien ħajkun hemm l-ebda inċentiv biex in-nies jagħmlu il-pannelli fuq il-bejt. X'ir-responsabbiltà din? Aħna meta nitkellmu dwar inċentivi nifhmu affarijiet oħra. Inċentiv mhux qed qiegħed revolver ma ras bniedem tgħidlu jew kif ngħid jew xejn. Il-Prim Ministru mhux biss iġġustifika l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma, iżda ddefenda b'mod qawwi wkoll il-bini tal-Parlament il-ġdid. Pereżempju, jerġa' jikkritika il-fatt li qed nibnu Parlament ġdid. Allura aħna dal-Parlament kapriċċ. Sa dan it-tant spikkaw l-attakki ta' Lorenz Gonzi fil-konfront tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni dur isu ħmar tas-sinja. Ftit tal-minuti wara ċaħat li qal dan. Mr. Speaker, noġġezzjona. Jaf illi jiena blebda ħin. Jien ma naqax dak il-livell le. Wara l-vot ta' 3 fil-għaxija fil-Parlament, il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista organizza festin bħala ċelebrazzjoni fil-bini tal-Parlament stess.